ċifri tal-Bank Ċentrali ta' Malta jindikaw li f'Novembru li għadda l-ammont ta' flus li għandhom id-depositati mal-banek il-familji Maltin u Għawċin qabbes 18.1 biljun euro għall-ewwel darba fl-istorja. Dan ifisser medja ta' aktar minn 32,000 kull persuna. Fl-2013 fit-tmiem l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista, id-depożit tal-familji f'pajjiżna kienu biss inqas minn 8 biljun euro jew medda ta' 18,500 euro kull persuna, li jfisser li bħala medja l-depożiti f'pajjiżna kważi rdoppjaw fuq medda ta' 11-il sena. Matul it-12 xahar qabel Novembru, id-depożit tal-familji mal-banek żdiedu bi kważi 1.3 biljun euro, l-akbar żieda f'sena li qatt ġiet osservata fl-istorja ta' pajjiżna. Din fil-fatt kienet tammont ta' daqs iżdiet matul il-5 snin tal-aħħar gvern nazzjonalista meħudin flimkien. Il-qagħda finanzjarja qawwija tal-familji f'pajjiżna llum irriflessa wkoll f'żieda qawwija tad-depożiti tan-negozji, dawn fil-fatt qabżu l-4.2 biljun euro li jfisser rekord assolut ieħor. Fl-aħħar 12 xahar in-negozji ddepożitaw kważi 9 biljun euro aktar mal-banek lokali, żieda ta' 13% fuq sena qabel. Anke l-entitajiet governattivi tejbu bil-kbir id-depożiti tagħhom mal-banek tant li dawn issa qabżu l-1.2 biljun euro, żieda ta' kważi 200 miljun euro f'sena. Minħabba żieda qawwija fid-depożiti, il-banek lokali qed igawdu minn likwidità kbira u għaldaqstant mhumiex qed iżidu l-immax fuq djun magħhom, differenza għal dak li qed iseħħ fil-bqija tal-Ewropa fejn il-familji u n-negozji huma mafġin bil-pisijiet fenomenali. Bħala medja żgħażagħ Ewropej qed jiffaċċjaw rata ta' self ta' 3.44% fuq dejn għal xiri ta' proprjetà residenzjali, meta f'Malta din hi ta' 1.79% jew l-inqas fl-Ewropa. B'mod sempliċi mqabbli mal-medja Ewropea, iż-żgħażagħ f'pajjiżna qed jiffrankaw kważi 5,000 euro f'immax kull sena fuq dejn ta' 300,000 euro. Minn barra hekk first time buyers f'pajjiżna jingħataw qotja ta' 1,000 euro fis-sena mill-gvern li tfisser pis li hu 40% biss ta' dak fil-bqija tal-Ewropa.